Ir-residenti ta' triq it-Tabija fir-Rabat qed jilmentaw li l-awtoritajiet injorawhom hekk kif ilhom għall-aħħar xhur jgħixu bħalli kieku jinsabu f'nofs korsa ta' tlielaq tal-karozzi. Dan hekk kif vetturi ġejjin mill-bypass tal-imtarfa lejn din it-triq u viċi versa qed jgħaddu b'veloċità qawwija minkejja li jkunu ġejjin għall-lewja bil-konsegwenza li spiss qed iseħħu wkoll inċidenti. Wieħed minn dawn l-inċidenti seħħ fil-bidu ta' dan ix-xahar meta vettura baqgħet dirla fil-parapett ta' residenza privata bil-konsegwenza li qaċċet il-balafostri u pilastru tal-parapett. Di t-tieni darba f'tliet ġimgħat, sentejn u nofs ilu, erġa' ġara dil-biċċa xogħol, għamilna petition u s'issa xejn ma ġara. Residenza fl-istess triq ħelsi ta' Biżbriex meta s-sibt filgħodu vettura sportiva kienet involuta f'inċident u waqfet ftit bogħod mill-parapett. Aħna qas nistgħu noħorġu pipil barra xittuqob sabajnej kif ħataqsam ma taqsamx. Anka tfal li għandna ma tistax taqsam it-triq. Il-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista Nazju Kassar spjega lil Net News li l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fil-lokalità ilhom snin jitolbu azzjoni għar-residenti. Ir-residenti qed jitolbu li kien hawn speed camera fuq dik in-naħa qabel jekstru roundabout u għax qed iħossuhom mhumiex sigur. Qed jibżgħu ħafna minn dan it-traffiku li għaddej, kulħadd isuq bis-saħħa u għalhekk qegħdin jitolbu li jkollhom anke sleeping police f'dik triq. Sadattan nhar it-tlieta li għadda l-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Ian Vassallo Ħaġi ressaq mozzjoni waqt laqgħa tal-Kunsill Lokali propju dwar din il-kwistjoni.